L-Iżrael qegħdin iħarsu lilin mir-riżorsi naturali sabiex ikun hemm tkabbir ekonomiku ġdid. Fit-tieni ġurnata ta' żjara li il-Prim Ministru Joseph Muscat qiegħed jagħmel hawnhekk ġewwa l-Iżrael kif ukoll il-Palestina diskussi diversi proġetti u anke kooperazzjoni bejn il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma f'pajjiżna kif ukoll mal-awtoritajiet tal-ilma hawnhekk ġewwa l-Iżrael. Fost dak li ġie diskuss proġetti li għandhom x'jaqsmu mal-konservazzjoni tal-ilma. L-ewwel impenn tal-Prim Ministru l-erba' filgħodu kienet il-laqgħa mal-Ministru tal-Enerġija u l-Ilma tal-Iżrael Silvan Shalom. F'din il-laqgħa ġew diskussi b'mod partikolari teknoloġija dak li għandu x'jaqsam mar-riċiklaġġ tal-ilma u proġetti għal konservazzjoni tal-ilma. Tħabbar ukoll illi l-ġimgħa d-dieħla il-Ministru Konrad Mizzi se jkun qed iżur l-Iżrael għal taħdidiet mal-Ministru Silvan Shalom. L-Iżraeljani qegħdin jaħdmu fuq soluzzjonijiet innovattivi li jnaqsu jew jneħħu din il-kimika u għalina dik hija interessanti ħafna. Għalhekk il-ġimgħa d-dieħla ftit taljiem oħra ħajkun qiegħed jiġi il-Ministru Konrad Mizzi li fost oħra ħajitkellem propjament dwar l-oqsma speċjalizzati ħafna. Il-Prim Ministru indirizza wkoll Business Forum organizzat mill-Malta Enterprise li għalih attendew delegazzjonijiet kummerċjali kemm Iżraeljani kif ukoll minn Malta. Il-Prim Ministru qal li Malta u l-Iżrael iridu jaħdmu flimkien bħala ġirien fosthom fis-saħħa, xjenza u r-riċerka. Il-Ministru Silvan Shalom min-naħa tiegħu saħaq illi ż-żjara tal-Prim Ministru Muscat fl-Iżrael se tieħu l-kooperazzjoni li teżisti bejn iż-żewġ pajjiżi għal livell ogħla. Malta tista' tkun bażi tajba għal kumpaniji Iżraeljani għax il-kumpaniji Iżraeljani issa qed joħduha bħala parti mill-istrateġija tagħhom li jippenetraw l-Afrika. Hija politika sensittiva, ġifieri di mhix ħassir mill-lum għal-għada, imma m'hemmx dubju li hemm sinerġija li tista' tinħoloq u rajna interess qawwi. Wara l-Prim Ministru żar il-monument ta' tifkira fejn inqatel l-eks Prim Ministru ta' l-Iżrael Yitzhak Rabin fl-4 ta' Novembru tal-1995. Il-Prim Ministru poġġa kruna tal-fjuri f'riġnejn il-monument f'Tel Aviv fejn ġie milquh mis-sindku ta' din il-belt. Wara nofsinhar il-Prim Ministru akkumpanjat minn Martu Michel Muscat żar il-Weizmann Institute of Science f'Rehovot fejn kien imdawwar mill-Professur Israel Bar Joseph li huwa il-Viċi President ta' dan l-istitut. Intant it-tlieta filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura Michel Muscat iltaqgħu mal-komunità Maltija li tgħix fl-Iżrael. B'kollox fl-Iżrael hawn madwar 50 Malti u Maltija li l-maġġoranza tagħhom huma reliġjużi fejn ħafna minnhom saħansitra ilhom jgħixu f'dan ir-reġjun bejn 35 u 40 sena. Skemtejn li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa xtaq jiltaqa' mal-Maltin li jgħixu fl-Iżrael sabiex jirringrazzjahom tax-xogħol kbir illi wettqu għal dawn is-snin twal. Qal li ħafna mill-Maltin u l-Iżrael jinbidel saħansitra għexu il-gwerer kollha ta' dan ir-reġjun fosthom l-intifada, għexu t-tensjoni u l-paċi ta' dan ir-reġjun. Kien hawn li l-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern Malti se jibgħat fl-Iżrael żewġ kittieba Maltin sabiex jikbu l-istorja tal-Maltin fl-Iżrael. Iktieb illi se jkun fih ġabra ta' esperjenzi ta' reliġjużi Maltin se jiġi ppubblikat permezz tal-Cultural Diplomacy Fund tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin. Intant iż-żjara tal-Prim Ministru tkompli l-ħamis l-ewwel f'Ġerusalemm fejn se jiltaqa' mal-President Iżraeljan Shimon Peres u wara jmur il-Palestina fejn se jkollu taħdidiet mal-Prim Ministru Palestinjan Rami Hamdallah fil-belt ta' Ramallah fix-Xatt tal-Ponent u anke se jżur fost l-oħrajn il-Knisja tan-Nattività f'Bethlehem.